Programm tal-kompjuter qed juża l-arma tal-pulizija u jitlob il-flus. Permezz ta' dan il-programm sistemi tal-kompjuter illi jintlaqtu minn dan il-programm malizzjuż juru messaġġ ta' twissija illi jaraf lill-utent illi l-kompjuter tiegħu ġie mblukkat. One News tkellem mal-Ispettur Timothy Zammit mis-Cybercrime Unit tal-Pulizija. Dan il-programm malizzjuż bażikament li jagħmel huwa li jifriżalek il-kompjuter jitellelek messaġġ u jgħidlek illi inti għamil xi ħaġa illegali u għaldaqstant qed tiġi mitlub biex tħallas multa. Fil-maġġoranza tal-każijiet il-kompjuter ma jiġix imreġġa lura għall-istat oriġinali li kien fih, anka wara li jkunu mħallsa il-flus mitluba. Il-Korp tal-Pulizija qed jabża li ebda aġenzija għall-infurzar tal-liġi, inkluż il-Korp tal-Pulizija, ma jiġbor multi b'dan il-mod. Importanti li ngħidu li l-Pulizija, l-Assoċjazzjoni tal-Pulizija u l-ebda dipartiment ieħor ma jiġbor flus b'dan il-mod. Persuni li ġom qarqab dawn il-messaġġi u li ħallsu xi flejjes huma ħeġġa sabiex jagħmlu rapport formali mal-Pulizija. Persuna għandha tmur l-asta tal-Pulizija tieħu d-dokumentazzjoni kollha magħha, jiġifieri tieħu pereżempju kopja tal-irċevuta li bija bażikament fis-sostanza li tkun ħalset ċertu flejjes ħalli aħna nkunu nistgħu mbagħad nagħmlu l-investigazzjonijiet tagħna biex nippruvaw naslu għal min qed jiġbor dawn il-flus. S'issa l-Korp tal-Pulizija ma rċevix rapporti mingħand persuni li ħallsu flejjes wara li s-sistema tal-kompjuter tagħhom intlaqtet minn dan il-programm malizzjuż.